ċifri ġodda tal-Eurostat juru kif fl-2025 il-Gvern Malti kien fl-aħħar post fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fir-rigward tal-ġenerazzjoni tal-elettriku minn sorsi rinnovabbli, b'xer ta' madwar 16% mit-total tal-enerġija li nikkonsmaw bħala pajjiż fuq sena sħiħa. Din ir-rata tibqa' ferm taħt il-medja tal-Unjoni Ewropea li taqbes is-47% u ħafna anqas minn pajjiżi bħad Danimarka, l-Awstrija u l-Portugal fejn is-sorsi rinnovabbli jiddominaw il-produzzjoni tal-elettriku. Dak li joħroġ miċ-ċifri tal-Eurostat jindika li Malta għadha tiddependi ħafna fuq fuels tradizzjonali għal ġenerazzjoni tal-elettriku, filwaqt li l-użu ta' sorsi bħax-xemx u r-riħ għadu pjuttost limitat. Dan minkejja il-wedid li ilu snin twal jagħmel Gvern Laburista. Dawn iċ-ċifri enfasizzaw ukoll il-ħtieġa ta' aktar investiment u politika mirata biex titħaffef it-tranzizzjoni enerġetika hekk kif Malta tibqa' wieħed mill-aktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea dipendenti fuq l-importazzjoni tal-enerġija. Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista ta' 5 snin ilu kien wieħed il-bini tat-tieni interconnector bejn Malta u l-Italja sal-2025, mira li ma ntlaħqitx. Kien intqal ukoll f'paġna 106 li permezz tat-tieni interconnector kellu jkollna sigurtà ta' provvista akbar li kapaċi tilqa' aħjar għad-domanda tas-servizz fi żmien li ġej u li dan kellu jwassal għal tnaqqis ta' 58% fl-emissjonijiet u jwitt triq għal investiment akbar fl-enerġija rinnovabbli, xi ħaġa li wkoll baqgħet biss ħolma.